L-aħwa fl-Awstralja, kull nhar ta' erba' fid-9:20 ta' filgħaxija fuq One. Dak ikkonfermat illum fil-qorti u vendetta politika kontrija b'timing elettorali, hekk saħaq l-ex-Prim Ministru Joseph Muscat f'konferenza tal-aħbarijiet wara li fil-qorti kienet qed tinstema' kawża li fetaħ Dr. Muscat biex il-Maġistrat Gabriella Vella tirrikuża ruħha, iżda fl-istess seduta fil-qorti sar magħruf li l-Maġistrat ikkonkludiet l-inkjesta maġisterjali dwar il-konċessjoni tal-isptarijiet wara 4 snin u nofs u għażlet propju l-jum ta' meta fetħu n-nomini għall-elezzjonijiet ta' 8 ta' Ġunju li ġej biex tressa ir-rapport tagħha. Dr. Muscat innota kif dan seħħ ironikament 7 snin eżatt wara li ħarġet il-gidba E-Grant fuqu u fuq familtu. Joseph Muscat għal ma jibżax mill-verità u nnota it-timing elettorali tas-saga kollha. It-timing politiku laqqas għandi llum il-ġurnata li ċken dubju minnu. Kombinazzjoni ir-rejd ukoll li kienu jafu bih ċertu nies u ġew ċertu nies min-naħa ta' Repubblika jissindikaw quddiem id-dar tiegħi biex jieħdu pjaċir forma ta' voyeurizmu politiku tal-artib biex jaraw il-pulizija deħlin id-dar tiegħi. Ġara ftit ġimgħat qabel elezzjoni ġenerali, kombinazzjoni l-pubblikazzjoni mhux il-pubblikazzjoni, it-tmiem l-aħbar ta' tmiem ta' din l-inkjesta isseħħ ftit ġimgħat qabel l-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew. Dr. Muscat innota kif l-Aqda Repubblika issa qed tgħid li l-konklużjonijiet tal-inkjesta għandhom isiru pubbliċi meta din l-istess Aqda ilha xhur tindika li taf x'inhuma dawn il-konklużjonijiet. Fl-istess ħin l-ironija hija li r-Repubblika ilha żmien twil tagħmel reżistenza sħiħa kontra l-pubblikazzjoni ta' dokument partikolari li juri li l-proċess tal-inkjesta huwa wieħed ivvizzjat. Dr. Muscat saħaq li l-proċess tal-inkjesta kien wieħed miżgħud bil-leaks u dan ikompli jikkonferma nuqqas ta' fiduċja tiegħu fil-Maġistrat Vella li l-qraba tagħha għamlu diskors partiġjan. Żied jgħid li hemm istituzzjonijiet li bħalissa qed jaħdmu kontra l-laburisti u kontra kull min mhux lest li jimxi id fit mal-establishment li għadu ma femx li l-poplu ilu 20 sena jirrifjutah.